Għexieren ta' sewwieqa ta' taksis iddedikaw il-jum għat-tfal li jgħixu fid-djar għat-tfal. Madwar 280 tifel u tifla għattaw il-ġurnata jiddivertu minn attività l-oħra li tħejjew għalihom mis-sewwieqa ta' taksis bejn 8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. Wara li nġabru mid-djar it-tfal ħadu kolazzjon fiċ-Ċentru Nazzjonali tax-Xjenza Interattiva Esplora u wara daru mal-madwar 200 esebit li hemm f'dan iċ-ċentru li xprunaw interess akbar f'suġġetti xjentifiċi. Johan Kawki, wieħed mill-imħuħ wara din l-attività, qal li x-xufiera jħossu qafsa ta' qalb x'ħin jasal il-ħin biex wasluhom lura lejn id-djar tagħhom. It-tfal qaskut tista' titlaqhom daw it-tfal għax tant jieħdu pjaċir. U inti magħhom li kif taraħħom sejrin daw ħlewwa ta' qalb taqbdek kull sena. U huma kull sena jarfuna u aħna narfu lilhom. Fera jieħdu pjaċir ħafna tfal. Ix-xufiera tat-taksis ilhom jorganizzaw din l-attività li saret bħala tradizzjoni għas-sewwieqa tat-taksis għal dawn l-aħħar 37 sena kif qalilna Anthony Gallia. Jien ili 37 sena nagħmilha bl-għajnuna ta' sħabi wkoll. It-tfal dejjem noħorġuhom kull sena jieħdu pjaċir. Issa dawn l-aħħar 4 snin komplew sħabi fejn ħallejt jien. Ixtaqgħu ikomplu. Bekk il-bambini rejt inkomplu nagħmlu għax jieħdu pjaċir it-tfal u magħhom nieħdu pjaċir aħna. Attivitajiet bħal dawn ifissru ħafna għal dawn it-tfal, hekk qalet ma' One News Sister Paula Xkembri. U avveniment speċjali ħafna lihom għax il-fatt li għandhom ġurnata jduru mal-white taxis għalihom hija xi ħaġa li jħossuhom vera speċjali. Għavolja jkollna aktar attivitajiet, imma din l-iktar attività li huma jieħdu gost. U apparti minn hekk tkun ġurnata sorpriża, ġifieri ma nkunux nafu fejn sejrin. U dak l-element ta' sorpriża tfal jogħġobhom ħafna. Intant din l-attività sfrattata xi ħin wara li 4 vetturi ta' taksis kienu involuti f'ħabta fil-Marsa. B'xorti tajba ħadd ma weġġa f'dan l-inċident u l-attività komplet għaddejja f'kumpless f'Baħriċċa u aktar tard festin tal-miliet fil-hangar tal-Lufthansa Technik. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.